Il-Maltin huma l-iżgħar li jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom minn fost il-pajjiżi Ewropej. Dan skont studju pubblikat mis-sit tal-aħbarijiet Euronews li analizza d-data tal-pjattaforma tal-proprjetà Remax dwar ix-xejriet ta' first-time buyers madwar l-Ewropa. L-istudju juri li f'Malta l-età medja ta' min jixtri l-ewwel proprjetà hija ta' 28 sena. Paragun l-età medja mill-pajjiżi Ewropej hija ta' ftit aktar minn 31 sena, filwaqt li l-ogħla età irreġistrata fil-Greċja fejn jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom ftit qabel l-età ta' 35 sena. L-analiżi ma kinitx limitata biss għall-Unjoni Ewropea iżda evalwat ukoll pajjiżi Ewropej oħra barra l-blokk. Wara Malta, fost il-pajjiżi fejn ix-xerrejja l-ewwel darba jidħlu fis-suq f'età relattivament żgħira jissemmew ir-Renju Unit, il-Lussemburgu, l-Ungerija u l-Olanda. Fuq in-naħa l-oħra tal-klassifika nsibu pajjiżi bħall-Iżvizzera, il-Ġermanja u l-Italja fejn ħafna persuni jkollhom jistennew sa nofs it-tletinijiet tagħhom biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Ir-riżultati joħorġu f'kuntest ta' sfidi dejjem jikbru fl-affordabilità tal-akkomodazzjoni madwar l-Ewropa, bżiediet fil-prezzijiet tal-proprjetà, rati tal-imax u spejjeż tal-ħajja li qed iwasslu biex ħafna żgħażagħ jipposponu x-xiri tal-ewwel dar tagħhom. F'Malta tkompli tispikka b'livell għoli ta' sidin ta' djar u bil-fatt li ħafna żgħażagħ jirnexxilhom jagħmlu dan il-pass qabel ma jalqu it-30 sena. Dan huwa marbut ma' numru ta' skemi u inċentivi diġà fis-seħħ fosthom lotja ta' 10,000 euro fuq 10 snin, l-eżenzjoni mit-taxxa tal-bol fuq l-ewwel 200,000 euro tal-valur tal-proprjetà, it-10% deposit scheme, l-equity sharing kif ukoll għotjiet għal min jixtri proprjetajiet f'UCA, djar antiki jew vakanti. Dan kollu akkumpanjat minn proposti fil-manifest elettorali Int Malta li se jsaħħaħ l-appoġġ lil first-time buyers, inkluż bl-introduzzjoni tal-iskema ġdida My First Home li tipprovdi self bla interessi sa 25% tal-valur tal-proprjetà. Dan fil-waqt li tiżdied l-eżenzjoni tat-taxxa tal-bol minn 200,000 euro għal 300,000 euro kif ukoll it-tisħiħ ta' skemi eżistenti ta' appoġġ għax-xiri tal-ewwel proprjetà.